Mela, merħba lura għal post-match reactions ta' wara logħba tal-Inter wara waqfa tas-sajf u waqfa għal raġunijiet oħra li mbagħad forsi nistgħu nitkellmu fuqhom iżjed il-qudiem. Millum se nerġgħu nibdew b'dawn il-videos ta' wara l-logħbiet tal-Inter fejn fihom jiena se nkun qed ngħaddi reazzjonijiet tiegħi fuq dak kollu li nkunu rajna fuq il-konfronti illi n-nerazzurri se jkunu qegħdin jilagħbu minn issa hopefully nibqgħu sejrin sal-aħħar tal-istaġun. Lugano wieħed, Inter erba' biex nitkellmu wkoll fuq il-logħba li għadha kemm intemmet ftit tal-ħin ilu, l-ewwel logħba ta' ħbiberija tal-Inter il-ġdida ta' Simone Inzaghi li fil-fema tiegħi rat plejer illi ma kienx mistenni jkun mal-protagonisti iżda illi fil-fema tiegħi almenu kien il-protagonista tal-logħba nirreferi għal Joaquin Correa Turku. Goal u assist li fihom ukoll l-Arġentin isu wassal messaġġ li anki hu hopefully jkun jista' jgħid tiegħu matul dan l-istaġun minkejja li jovja minn se jibda fuq quddiem jiġifieri Big Rom u Lautaro Martinez illum it-Toro rajnu wkoll jiskurja goal ieħor. Jiġifieri biss naħseb li kelli nagħti l-unur tal-tliet tal-logħba l-unur intih lil appuntu il-Korellum illi kellu logħba tajba kien wieħed minn ħafna li kellhom konfront tajjeb anke meta tqis li Lugano ser jibdew il-kampjonat appuntu fi madwar ġimgħa oħra. Logħba li bdiet fuq nota tajba għaliex rajna dak il-corner u mbagħad Danilo D'Ambrosio mill-biljard header fejn tefa' l-ballun il-ġewwa u bih irnexxilna niftħu l-iskor. Imbagħad Lautaro skurja t-tieni goal li jfakkar il-ħafna f'dik il-budina li switna l-kampjonat is-sena l-oħra ta' Jonut Radu. U mbagħad ukoll il-goals l-oħra tal-Inter, appuntu rajna l-goal ta' Korea, il-goal ta' 3-0 fejn ukoll qed nirreferi naqra n-noti li għamilt. Kien għamel azzjoni individwali tajba ħafna u mbagħad ir-raba' goal illi litteralment ġie minn passaġġ mill-isbaħ ta' Onana. Onana qassam lit-Turku, it-Turku mbagħad jgħaddi il-ballun jidher li kien Lautaro illi mbagħad minn hemmhekk kan il-gowl tal-4-0. Apparti mbagħad lajna l-gowl fil-minuti finali fil-fema tiegħi kien żball, clearance żbaljata sfortunata minn naħa ta' Darmian, imma ejja ngħidu hekk illum li tirbaħ u li tirbaħ bil-mod li rbaħna huwa tajb imma l-importanti li bdejna erġajna rajna il-Benjamini tagħna fl-azzjoni u fuq kollox illi bdew jissettjaw naqra irwieħhom għal preparazzjoni ta' staġun twil illi din is-sena ser ikollna anke kawża ta' tazza tad-dinja li ser bellawna tista' tgħid f'nofs l-istaġun ġewwa il-Qatar. Kienu diversi players li jogħġbuni llum Bellanova l-akkwist il-ġdid fuq il-faxxa l-eminija għamel ħafna inkursjonijiet tajbin fl-ewwel taqsima li oġbuna ħafna u kif ukoll rajna l-Handanovic li jagħmel żewġ saves tajbin ħafna fl-ewwel taqsima, risposta tajba ħafna minn forsi il-Samir beda bil-mod il-mod jaqtalu rasu. Infakkarkom li Inzaghi diġà għamilha ċara illi ser ikun Samir Handanovic il-gowler li ħajibda l-istaġun. Mbagħad Onana jidħol as we go along. Onana li nixtieq nariżjed minnu qabel ma ngħaddi ġudizzju, naħseb li kelli intervot llum, naħseb li intervot 6, ma mhux li kellu xi ħafna x'jagħmel, kellu ħarġa perikoluża fil-bidu imma mill-bqija mbagħad naħseb illi xogħlu għamlu. Lukaku l-lum kellu ħanajdu hekk ma rajniex il-gowl li forsi konna nistennew ma nbigrom imma beda jerġa' jiffamiljarizza ruħu ma' tim naħseb illi ħanajt li kellu sa ċertu punt li makwita ma tibżawx Big Rom irridu naraw jerġa' jiġi
u jerġa' jpaxxina bħalma paxxina ukoll kemm il-darba. Mill-bqija nistgħu ngħidu hekk bravi ragazzi, tajna wirja ta' ritorn. Interessantissima issa ħarsitna tmur fuq il-logħba ta' nhar is-sibt li ġej li ħanilagħbu kontra il-Monaco ġewwa Ferrara fejn hemmhekk ukoll forsi nibdew naraw iżjed plejers mill-titolari deħlin għada jidħlu il-plejers li kienu involuti fin-nazzjonal fosthom De Vrij, Barella, Bastoni, Çalhanoğlu, jiġifieri issa bil-mod il-mod it-tim jibda jissetja ruħu u importanti li dawn il-logħbi ta' ħbiberija nibqgħu nużawhom biex l-ewwel nett nġibu l-moral u t-tieni nett nibdew nidraw l-iskemi ta' Inzaghi. It-tama tiegħi ovvjament għalkemm nitkellem ħafna fuq merkat llum tibqa' illi Inter u Paris Saint-Germain ma jiftemux u naħseb illi hawnhekk fimtu eżatt għax qed nitkellem biex biss mhux se nitkellem issa fuq merkatu se jkun hemm programmi oħrajn li ħanagħmlu żied il-qudiem dan ix-xahar fejn se nkun qed nitkellem naqra iżjed fuq il-merkato. Illum il-ħsieb kien illi nerġa' nirritorna b'dawn il-post-match reactions illi se terġgħu tibdew taraw b'mod regolari u jaf ma tkunx din l-unika novità l-istaġun li ġej. Mela, jiena għalissa ser nieqaf hawnhekk dak li kelli xi ngħid għadtu rigward il-logħba tal-lum, infakkarkom illi minn ftit ieħor dan il-video log ser ikun ukoll fuq il-stazzjon uffiċjali tagħna ta' YouTube għal daqstant tinsewx tidħlu hemmhekk ukoll fejn apparti il-video logs kollha li saru tal-Inter matul dawn l-aħħar sentejn issibu wkoll il-post-match reactions tal-Formula 1 kif ukoll il-programmi kollha ta' l-intervista li ser tirritorna nhar il-ħamis 4 ta' Awwissu. L-appuntament tiegħi magħkom huwa għal nhar is-sibt li ġej wara l-logħba bejn Inter u Monaco sakemm nerġgħu niltaqgħu lejl tajjeb, ħodu ħsieb u bħal dejjem forza Inter. Ciao!